fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija nirringrazzjaw l-Alla ta' din il-ġurnata ġdida li tagħna u nirringrazzjaw ta' din il-laqgħa li għandna miegħu fl-Ewkaristija. Llum il-Knisja tagħmel is-solennità tal-ġisem u d-dem imqaddes ta' Kristu l-Ewkaristija. Xi tfisser għalija l-Ewkaristija fil-ħajja tiegħi. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija, illum ser nagħmluha b'suffraġġju għall-erwieħ tal-familja De Manuele u Montebello, ejjew nitolbu fi-skit ta' qalbna maħfra lil dan il-missier tagħna li tant iħobbna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bl-għamig u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħarf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja għat-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla inti f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li jintalla u tgħix wis-saltan ma' Alla l-Missier fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Melkisedek Sultan ta' Salem li kien qassis ta' El-Eljon Alla l-Oli ħareġ bil-ħobs u l-imbit u birek lil Abram u qallu: Imbirek Abram min Alla l-Oli li jagħmel is-sema u l-art, u mbirek Alla l-Oli li reħa fidejk l-edowa tiegħek. U Abram taħ xhur minn kollox, il-kelma tal-mulej roddu ħaj lil Alla. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi, oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-edowa tiegħek mirfes taħt riġrejk. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xetru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-edowa tiegħek. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-sek. Bħan-nida jien nissiltek. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobbix bih. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu flimkien, int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut
ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata likom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mowt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa s-sekwenza. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għall bnedmin fi triq tal-ħajja, ikel bnin għall ulied kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak, fil-ħaruf li nqatel flajt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb, ħobs tas-sow, Ġesu tagħna, ħenna lina, inti tmana u ħarisna, int lilna l-ġiturina fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox li titmana hawn f'dil-ħajja, hemm għamilna l-koll imsieħba, faqda waħda l-koll werrieta, mal-qtajiet tal-qaddisin. Amen, Alleluja. Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għad ikellem il-folol fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh it-tnax u qalulu ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula u l-irtijiet tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa, għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom għatuhom intom xi jieklu, qalulu. M'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha, għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxiepli tiegħu: eduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u għedu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, birikhom u qassamhom u tuhom lid-dixxiepli biex inawluhom lin-nies. Kulħadd kielu xeba u l-bċejjeċ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fit-12 il-koffa. Il-kelma tal-mulej, talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bi. Meta l-bira provajt, mux provajt, bira waqt li qed nipprepara biex nagħmel żewġ kelmiet, biex naqsam magħkom żewġ kelmiet dwar dan il-Vanġelu. Tlaqt minn punt u li nixtieq li intom ukoll taħsbu fuqu. Xiex tfisser l-Ewkaristija għalija? L-Ewkaristija, jew aħna meta ngħidu nagħmlu l-ewwel tqarbina ma ninsewx li mhijiex biss li nirċievu l-Ġesu, hija l-quddiesa. U ħanitlaq mill-ewwel punt, nisħaq l-importanza tal-quddiesa għalmenu f'jum il-Ħadd.
Mhux biżżejjed fuq it-television, iż-żmien tal-Covid għadda. Għax meta nifmu x'inhi l-Ewkaristija, xi tfisser l-Ewkaristija, ovvjament il-morda, mhux qed ngħid għall-morda jew għal min ma jiflaħx jew minnu marid, imma xi tfisser l-Ewkaristija. Ħalli nifmu naqra tax kma nifmux l-intimità, l-imħabba li għandu Ġesu u li kellu Ġesu meta waqqaf l-Ewkaristija, ma nistgħux nifmu Ġesu x'qed jagħmel għalina. Mela Ġesu ħajtu kollha mill-bidu tal-ħolqien, ir-rivelazzjoni, ġifieri Alla urina minnu permezz tal-ħolqien, imbagħad permezz tal-profeti, imbagħad permezz tal-Antik Testament, imbagħad billi ġie fostna. Kollha kienet biex iwaqqaf l-Ewkaristija. L-Ewkaristija l-laqgħa tagħna, l-intimità tagħna ma' Alla. Aħna ma nifhmux xi ġifieri il-kobor ta' Alla jiċċekken jgħidlek il-qani fidejk ħansir ħobs għal ġuħalqek. Ħalli jiena u int insiru ħaġa waħda għax l-imħabba tiġbed għall-għaqda. U l-imħabba anke umana hija dell tal-imħabba li Kristu għandu għalina fl-Ewkaristija. Żewġ maħbubin ma jarawx il-mument li jiltaqgħu, ma jarawx il-mument li jsiru ħaġa waħda. U l-ħin jgħaddi jaqas nindunaw meta jkun hemm l-imħabba. Għalhekk importanti li r-relazzjonijiet tagħna nibnuhom fuq l-imħabba. Mela l-Ewkaristija mhijiex biex xi festa il xi ostensorju tad-deb li huwa importanti ta' il-Papa bħal lejla jagħmel dik il-proċessjoni minn Lateran għal Santa Maria Maggiore. Huma importanti daw l-affarijiet, però l-Ewkaristija tmur lil hemm minn dan, tmur lil hemm li niġi l-Qudiesa u nirċievi l-Ġesu. Dak huwa biss il-bidu. L-Ewkaristija trid tgħixha, rridu ngħixuha. Ħanamlu u nħarsu ftit l-Evanġelu tal-lum biex nifhmu aħjar. L-Apostli kienu ma' Ġesu wara ġurnata jgħidilna l-Vanġelu, jagħmel il-mirakli, jgħallimhom. L-Apostli kienu għajjenin bħalma kien Ġesu. U l-Apostli marru din Ġesu ibagħthom għax qegħdin il-bogħod m'għandniex jieklu kważi dalam. Il-Vanġelu jgħidilna kienu biss 5,000 raġel. Jiena nixtieq li kont wieħed minn dawk l-irġiel preżenti. Taf għalfejn? Għax għandi kurżità kbira. Għaliex dawk in-nies kollha insew il-ħin, insew li qed jidlab, insew li qegħdin il-bogħod mid-dar, insew li għandhom il-ġuħ. X'inhu dak li jimmotivana għall-laqgħa tagħna ma' Ġesu fl-Ewkaristija? Biex kien qed jimlilhom qalbhom Ġesu. Inħossu jiena dan il-għaġġ għall-Ewkaristija. Inħossni qalbi irid imur il-Qudiesa biex niltaqa' ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Ikun hawn ħafna ma rridx forsi niftijem, ma jifmuni ma jimportax. Ma jagħtun eżempju ċertu barranin li jinżlu, mhix qed ngħid li għandna nagħmlu hekk, ta' dak kulħadd fil-kuxjenza tiegħu, imma jinżlu għarkub tejjhom biex jirċievu lil Ġesu. U jirċievuh b'devozzjoni, anke hawn ħafna Maltin ta' nirċievuh b'devozzjoni. Imma hekk għandu jkun meta nifhmu din l-imħabba kbira illi l-aħħar ġest ta' Ġesu kien l-Ewkaristija qabel ma mieta għalina biex jibqa' magħna għal dejjem, kieku qatt ma nitilfu Qudiesa. Qatt. L-Apostli jridu jibgħatu minn nies għax Ġesu, is-sabeħ ta' Ġesu dan, Ġesu ma jux ħsieb biss ir-ruħ tagħna ta'. Ġesu għandu għal qalbu l-ġisem tagħna wkoll. Irrid li aħna ngħixu ħajja sewwa.
Xiġifieri għallhom l-apostli tibatuhom. Dawn naqas jaslu d-dar iħosshom ħażin. Tuhom u t-tieni punt, tuhom x'jieklu intom. Ġesu tal-mandat lilna biex inkunu aħna Ewkaristija għal ħaddieħor. Għalhekk qedtilkom il-qudisa ma tispiċċax wara li nsemgħu l-qudisa, xi noħorġu minn rridu nkunu Ewkaristija għal ħaddieħor. Tifel anonimu ġifier ma ħadd qasan nismu fil-Vanġelu. Kull ma kellu żewġ ħutiet u 5 ħobżiet. Ħuta waħda inqasmet bejn 2000 u xi 500 persuna, jekk mhux iktar. Jekk kien hemm 5000. X'għamel dat tifel? L-apostli x'għamlu? Kull ma kellhom ċuċata. Aħna ntellew l-offerti s-soltu, l-ħadd suppost ntellew l-offerti. Dat tifel talla l-offerta tiegħu, għaddija fuq l-artal, Ġesu birika, għamilha Ewkaristija, jerġa' jagħtiha lill-apostli, jerġa' jagħtiha lilna xi nirċievu l-Ewkaristija biex immorru għan barra inqasmuha lil kulħadd. U din hi l-Ewkaristija eżis ħuti. L-Ewkaristija mhijiex biss li tiġi l-quddiesa mbagħad insejna kollox jgħixna kif ridna. L-Ewkaristija tkompli hemm barra wkoll. U jordna lill-apostli tuhom intom x'jieklu u jagħmel dak il-miraklu hekk sabiħ tal-ikel. Xi fisser il-ġuħ? Xi fisser il-ġuħ għalina? Il-ġuħ mhuwiex biss uman, il-ġuħ huwa spiritwali wkoll. Aħna bħala poplu Malti x'in jiġi l-mument li nagħmlu karità anke mal-isptarijiet tagħna, mal-hospice, ma' dawk kollha djar ta' tfal bżonnijiet speċjali, aħna ġenerużi ħafna fejn hemm gwerer ngħinu ħafna. Però l-ġenerożità mhijiex biss bil-flus, għax kultant huwa faċli naqbad 20 euros miżejjed, jew forsi anke mbagħad ftit biex nux 20 euros, imma meta aħna nkunu bnedmin għall-oħrajn fil-familji tagħna, fuq il-post tax-xogħol tagħna. Il-kura pereżempju fl-isptarijiet tkun tabib, tkun ners, mhux biss li tagħti il-mediċina jew tordna l-mediċina, imma li tieqaf mal-pazjent kif int taqtax qalbek. Kemm jagħmel ġid tabib jew ners li taqbad il-pazjent u tkun ma' ġenb is-sodda tiegħu. Din li qed nitilfu fis-soċjetà tagħna llum. Ma għandniex sensittività din l-Ewkaristija, din li ngħixu l-Ewkaristija ta' jien nista' qaddes 10 quddisiet jekk hemm fuq dal-artal ma nkunx lest li nkun ħobs għal minnu fil-bżonn bħala saċerdot għal min jitlob li ngħinuna, jekk jiena tabib, ners, notar, avukat, teacher, jekk jiena ma nkunx ngħid dawn uliedi li qed nagħallem għalkemm mhumiex uliedi materjalment, ġenetikament, imma huma uliedi Alla għafdhom li għandi responsabilità minn dak ir-raġel, dik il-mara li ġiet tħallas kont tad-dawl, li ġiet tieħu servizz minn għandi. Kieku indaħlu ftit imħabba Ewkaristika fil-familji tagħna kemm tkun differenti s-soċjetà tagħna. Nispiċċa b'żewġ stejjer li għalmuni x'inhi l-Ewkaristija. Meta kont għadni żgħir, kelli forsi 20 sena, kont l-Amerika ma' kappellan, ma' saċerdot, kont għadni minix qassis. Wara l-quddisa għalli issa ċelebrajna l-Ewkaristija, għalli issa jemmuru nagħtu l-Ewkaristija lill-morda. Morna nduru l-morda u qassamna l-Ewkaristija. Għalli għadna maħniex lesti ta' jidak li nettan kemm għandumu nduru. Għalli ħammuru nagħtu Ewkaristija lil min ma jiġix il-Knisja, il-min mhux marit, imma marit fiżikament. U morna niftakar ġaxi burger, insomma, mhux ħansemmi jismijiet biex ma nagħmilx riklami, u xtara partita burgers. U dejna nduru l-belt, u daqqa jaraw jgħet ifittex fiż-żibel waqfu u jteħ il-burger u l-Coca-Cola jew whatever it was. Għalli tajneħ l-Ewkaristija għal dak. Il-dak il-bniedem fit-triq li libbisneħ tajneħ kutra, tajneħ l-Ewkaristija. U jiena minn dak tallimt
li l-Ewkaristija mhijiex biss li niċċelebra il-ġisem u d-dem ta' Kristu, li nisma l-Quddisa, imma li l-Ewkaristija naħodha miegħi lil ħadd ieħor. U storja oħra li tfehmek x'inhi l-Ewkaristija, kieku nifhmu bħal din il-mara li ħan irrukkultalkom l-istorja tagħha, x'inhi l-Ewkaristija kieku qatt ma nitilfu qudies oħra f'ħajjitna. Kont l-Amerika, Florida, mort għand ħabib tiegħi li kont nafu kien sinjurum, kien bankier. Kellu villa, insomma, stidinni u mort jiena. U rakkontali għax ma kienx kattoliku, kif ikkonverta. Għalli meta kont żejr kont nixxala niddeverti dejjem barra sal-4 ta' filgħodu, kien familja sinjura, kellu ħafna flus, sajot kellu, darba biss ħadni f'bar fi Florida, għajt imbella jiena x'tittasal għalih bil-lanċa biss, imma insomma. U dan qed jgħidli jien ma kontx nemmen. Għalli taf kif sirt nemmen, għalla nirrakkuntalik l-istorja tal-konverżjoni tiegħi. Għalli ma ġemp id-dar tagħna fil-kwartier tagħna mhux kien hemm ħafna djar tas-Sinjura, għalli kien hemm waħda xieħa. Għalli wkoll filgħodu x'inhu nkun dieħel mid-baħrit ta' ħajti f'xi l-4 ta' filgħodu dieħel norqod jiena u nara sejra l-Knisja il-parroċċa l-Qudies. Għallu darba kienet kesħa kbira xi majna sfor. Għallu jien kelli driver miegħi u qed isuqni lejn id-dar li għax kont xorban l-aħħar. Qal min jaf dan ħanitkellmu forsi ma tantx sabiħa, min jaf dik il-paljazza ta' mara xieħa llum tmurx il-Qudies. Kull imkien bis-silġ kesħa -5, -4. Qal u baġib kbir għalax il-Knisja kienet qisha fuq naqra ta' tela. Għal nara titkaxkar fuq arku btejja għax kien hemm is-silġ jiżloq biex tmur il-Qudiesa. Mara ta' xi 80 sena. Del-mara qatt ma studjat teoloġija, qatt ma fetħet ktieb forsi ta' xi qaddisin, imma kellha l-fidi li f'dik l-Ewkaristija kien hemm Ġesu. Għal dak il-ħin stess stejqirt, mort ħabbat il-parroċċa u l-qassiset l-għajd li xaħantkom ġadin il-Knisja biex mara ta' 80 sena titkaxkar arku btejja biex tiġi għal-Qudiesa. Għalu minn hemm bdiet il-konverżjoni tiegħu. Beda jiltaqa' mal-kappellan u tgħammet. U biex nispiċċa bih, dakinhar fl-għaxija kont sejr it-tojlet u jien ġej lura nara lilu u l-mara tiegħu għax kellhom naqra l-bib imbexxa. Arku btejjhom dejn is-sodda jitolbu. Bniedem sinjurum ma kien joqsu xejn, imma fl-għaxija kien jumilja ruħu u l-mara jinżel dej is-sodda arku btejh jitlob. Nagħmlu għadejn aħna fil-għaxija. Jien bdejt nagħmilha kont. Mhux dejjem ħankun sinċir għamilt, imma nipprova nagħmilha kuljum. Ninżel arku btejja dej is-sodda u nirringrazzja lill-Alla u l-Madonna. Eżis ħobti din l-Ewkaristija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa li flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed missier jista' kollox li ħala s-sema u l-ard, dak kull lider u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben
u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistanna għamma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis, Alla għamel paċ ġdejt magħna bl-offerta ta' ibnu Ġesu fuq is-salib. Din l-offerta ngħixuha waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Imqawwijin mill-kelma ta' Kristu, nitolbu d-don tal-fidi fil-preżenza vera u ħajja tiegħu fis-sagrament tal-artal. Fil-waqt li ngħidu Atina mulej il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. Atina mulej il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. L-lum nixtieq li niftakru fis-saċerdoti li lilhom Kristu jafda s-sakrifiċċju Ewkaristiku biex iħarsu d-dinjità u b'dinjità is-sejħa tagħhom nitolbu. Atina mulej il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment f'dawn il-mumenti ta' gwerra li għaddejjem minnu. Biex int tbirek il-paċi u l-pajjiżi li jaħdmu għal paċi nitolbu. Mulej, għati mulej il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. Għal morda u l-anzjani tagħna li ma jistgħux jieħdu sehem magħna f'din l-Ewkaristija nitolbu għati mulej il-ħobs ta' dejjem. Għalina biex nieħdu sehem fil-Qudiesa bi spiritu ta' talbu fidi u ma nħallux li din issir drawa bla ħajja nitolbu għatina mulej il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. U Alla inti tittama fil-poplu tiegħek bimħabba ta' missier għajjem fina x-xewqa għalik, għajnuna ta' kull ġid, għamel l-imqawwijin mis-sakrament tal-ġisem u d-dem ta' ibnek nimxu l-vjaġġ tal-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej għati lill-Knisja tiegħek l-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku ma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqaf għamla ta' sakrifiċċju li jibqa' kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna u ried b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta meta nieklu l-ġisem tiegħu is-sakrifikata għalina għandna nintlew bis-saħħa u meta nixorbu d-demm imxerret għalina nindafu b'miħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla jeda ngħidu
Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewit u l-art, mimlija bil-glorja tijek, osanna fil-ola ta' smewit, imbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewit. Għaddejs ta' sewint mulej, intej lajn ta' kull qtisija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa rat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-dem li jxerret għalikum u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għall-erwieħ tal-familja De Manuele u Montebello. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebtijiet. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-raġel ta' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk, mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarisx leħtijietna, żaħars li l-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrit fija, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisna ħajja ta' dejjem.
Ringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qalb tagħna ta' din id-don sabiħ li tagħna tal-Ewkaristija. Joġbu jidħol u jsir parti mill-ħajja tagħna. Ta' dan Ġesu ngħidulek glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li aħna nduqu minn issa l-ewwa li għad inġarbu bid-der tiegħek fis-sema li hawnhekk inti tatina ħiel tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-dem għażiż tiegħek int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Xtieq infakkarkom hekk li propju bħallum 142 sena il-Madonna ta' Pinu mill-kwadru semmet leħina lil Karmni Grima. Peress li l-lum qiegħed jiġi ċċelebrata l-festa tal-Korpus, allura l-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu ma niċċelebraw illum imma għada. Fuq il-mejdan misfel min irid jieħu l-programm jista' jieħu l-programm, ħanaqralkom il-programm ta' għada fil-qosor. Mena għada it-tnejn il-quddies filgħodu jkun b'dawn il-ħinijiet fis-6, fis-7:30 u fid-9 ikun hawn il-pontifikal immexxi mill-Isqof ta' Għawdex li fit-tmiemu rejb ġifieri il-ħabta tal-10 jidħol fil-kappella u jagħmel is-supplika lil Madonna ta' Pinu. Din it-talba speċjali f'jum il-festa tagħha. Għaliex anke fil-10? Għaliex in-noti storiċi li għandna dwar is-sejħa tal-Madonna kien propju għal ħabta tal-10 ta' filgħodu meta Karmela kienet għaddejja mill-għelieqi tagħha sejra lejn id-dar tagħha u hawnhekk propju kważi hemmhekk kien hemm il-passaġġ l-antik fejn hemm l-istatwa tagħha fuq it-suntier. Minn hemmhekk tisma' il-leħen ta' Marija ejja ejja. Imbagħad tidħol fil-kappella u kif nafu il-Madonna talbita biex tgħid u tmexxi d-devozzjoni ta' 3 Ave Marijiet fġieħi 3 ijiem il-ġisem tagħha dam fil-qabar qabel ma ġiet imtella fil-glorja tas-sema. Imbagħad il-quddies ikun hawn quddiesa oħra wara l-pontifikal tal-Isqof, quddiesa oħra fil-11, imbagħad fil-għaxija ikun hawn ukoll quddiesa fis-6 ta' fil-għaxija u pontifikal ieħor li jkun immexxi mill-Isqof George Frondo ikun fis-7:30 ta' fil-għaxija. Propju għal din l-okkażjoni il-ġimgħa nedejna ktieb sabiħ ħafna għat-tfal dwar il-ġrajja tas-Santwarju ta' Pinu. Dan tistgħu takkwistawh, kienet xi ħaġa nieqsa ħafna għaliex qiegħed impitter kollu bi stampi oriġinali għat-tfal b'qoxra ħoxna. Tistgħu takkwistawh mis-santwarju, mill-ħanut tas-santwarju għal prezz ta' 12 €50. Qiegħed jingħata kull min jixtri dan il-ktieb qed jingħata wkoll ktieb ieħor miegħu ta' attivitajiet li t-tfal jistgħu jagħmluhom meta ikunu id-dar. Jien nixtieq niċċara punt. Dan huwa ktieb sabiħ għat-tfal jew aħjar tat-tfal, imma aħna nixtiequ ngħidulkom dan huwa ktieb għalikom il-ġenituri u n-nanniet biex taqbdu dan il-ktieb u toqgħodu taqrawh intom stess li tfal tagħkom. Għaliex? Għax dan il-ktieb jagħtikom ċans li tgħaddu ftit tal-ħin ma' wliedkom. Illum qed naqgħu f'nassa perikoluża biex it-tifel jew it-tifla toqgħod bi kwieta nixelilha t-television jew intija t-tablet. It-tfal m'għandhomx bżonn it-tablet u t-television. L-aktar ħaġa li għandhom bżonn hija il-preżenza tagħkom eżiż ġenituri. Tinsewx li t-tfal jgħaddu ħafna ħin l-iskola. Intom tgħaddu ħafna ħin fuq il-post tax-xogħol u m'għandkomx ċans
tiltaqgħu ma' wliedkom. Il-għan ta' dan il-ktieb huwa propju dan biex nagħtu ċans lill-ġenituri jgħaddu ftit tal-ħin jirrakkontaw il-ġrajja sabiħa tas-Santwarju ta' Pino. Kif għedtilkom il-ktieb sal-aħħar ta' Ġunju ikun jinbieħ bi prezz speċjali ta' 12.50 €. Imbagħad mill-ewwel ta' Lulju il-ktieb jinbieħ bil-prezz propju tiegħu ta' 15 €. Grazzi. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.